Illum kollaborazzjoni mal-Onorevoli Alex Muscat komplejna nżidu n-numri ta' konsilli lokali. Dan ifisser li iktar komunitajiet qed jiggwadanjaw minn din l-inizjattiva. Illum inħaqna aktar minn 30 konsill lokali. Iktar minn 700 impjegat jagħtu kontribut lis-soċjetà. Ninsab sodisfatt illi bħala poplu irnexxielna nqelbu din id-diffikultà għall-opportunità. Hija inizjattiva pożittiva immens li minna ħajjibbenefikaw il-residenti ta' ħattart. Ta' dan nixtieq nirringrazzja lill-Lowzo Group kif ukoll l-Onorevoli Segretarju Parlamentari Sur Alex Muscat. Lum qegħdin ġo ġnien il-Kunsill ġewwa ħattart fejn qed naraw ammont ta' ħaddiema li qed jagħmlu dan ix-xogħol b'mod volontarju briss il-komunità. Nixtieq nirringrazzja il-Kunsill Lokali ta' ħattart tal-kollaborazzjoni illi tagħna hawnhekk qed naraw inizjattiva oħra fejn qed nużaw komunità ta' ħaddiema barranin illi għandna fostna li f'dan il-moment tal-bżonn minkejja illi sfaw bla xogħol ġew redundant iżda qed jikkommettu idejhom qed imittu idejhom u qed jagħmlu dan ix-xogħol mingħajr ħlas b'mod volontarju fil-komunità. Għal darba oħra rrid nirringrazzja l-Lowzo Group illi provda lil dawn il-ħaddiema li qed jagħmlu dan ix-xogħol hawnhekk qed naraw kif kollaborazzjoni bejn is-segretarjat illi jiena mexxi flimkien mal-Kunsill Lokali ta' ħattart kif ukoll is-settur privat permezz ta' Lowzo Group qed nagħmlu dan ix-xogħol siewi fil-komunità tagħna.